l-Omm, dik li btantuża ġur lil uliedha f'ġufa għal 9 xhur. Jew koll l-ewwel persuna li tarbija ċkikna titfa' ħarsita fuqha hekk kif tiftaħ għajnejha l-ewwel darba f'din id-dinja. Persuna tant għażiża li żżomm idejn uliedha żmien qasir imma qalbhom għal dejjem. L-Omm tiġi ċċelebrata f'kull jum tas-sena, iżda ftit aktar u b'mod speċjali f'jum l-Omm. Ġurnata li din is-sena qed tiġi ċċelebrata f'ċirkostanzi straordinarji u li żgur tfisser weġa' għal ħafna li għandhom ommijietom anzjani u ma jistgħux igawduhom minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Dan l-istazzjon tkellem ma' Lina u Vena. Din tal-aħħar hija infermiera fl-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei u kellha titlaq mid-dar fejn tgħix ma' Ommha, żewġa u 3 uliedha biex tkun fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-imxija tal-COVID-19. Ommha Lina tispjega x'ħasset meta bintha qaltilha li se jkollha tgħix il-bogħod minnha u minn familtha. L-ewwel tħossok naqra danu imma mbagħad dak xogħla. Ma tistax tgħidilha hawn tittoqgħod għax dak ix-xogħol tagħha tittamlu. Iżda Lina taf li din l-għażla ħaditha fl-aħjar interess tagħha. Mill-ewwel qalt ma l-aħjar tiegħek. Lina qaltilna li jweġġawha ħafna kummenti li tara u tisma' kontra l-infermiera. Meta nisma' xi ħadd igerger għalihom ngħidilha f'qalbi ma tafux fl-imma stat qegħdinu. L-Omm tħossa għalli ma dak ikun ix-xogħol tagħhom ma tistax danu. Binta Vena tispjega li għandha ċertu serħan il-moħħ għaliex żewġa u uliedha għadhom qed jgħixu magħha u għall-inqas mhix waħidha. Immur nittawlilhom naqra minn fejn il-parapett, nkellimhom ftit, imma still, speċjalment fil-għaxija meta tmur fil-kamra waħdek jaqbdek id-dwejja. Lina u Vena dejjem qattaw jum l-Omm flimkien. Iżda din id-darba għal ġid sa' kulħadd kellhom joqogħdu l-bogħod minn xulxin. Lina kellha dan il-messaġġ għal binta. Kompli tuħu ħsiebna kif inhi qiegħda u tuħu ħsieb saħħitha. U Vena kellha dan il-messaġġ għal Ommha Lina. L-Omm ngħidilha Happy Mother's Day, grazzi tal-paċenzja. U nħobba ħafna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.